għal-min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu l-edo u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Nitolbu għal-mara, għal-familja tagħha u għal-familji taħuta. Nitolbu għal-familja u għal-morda kollha. Nitolbu għal-binti u għas-sitwazzjoni li għandha mal-arus tagħha. Nitolbu għal-mara li qiegħda tħossam ħawda ma tafx trid u x'temmen għax qed ngħixu f'dinja ta' taħwit. Nitolbu għal-familja tiegħi u għal-proxmu. Nitolbu għal-mara taħija u għan-neputijiet bil-familja tagħhom. Ġesu jiena nafda fik. Nitolbu għat-tifla u għall-arus tagħha sabiex jerġgħu jinħabbu kif kienu qabel. Nitolbu għall-konverżjoni ta' Qassis li huwa bieret. Nitolbu għall-familja tiegħi speċjalment għall-ħija. Nitolbu għat-tifla tiegħi u għaż-żewġ wlieda li joqogħdu l-Ingilterra għax għaddejjin minn abbuż ta' razziżmu minħabba li t-tfal huma ta' karnaġġjon iswed. Nitolbu għat-tifel tiegħi għax għaddej minn problemi ta' droga u alkohol u jkollu momenti fejn ikun jixtieq jeħles minn ħajtu. Nitolbu għall-familja tiegħi biex tibqa' magħquda. Nitolbu għall-konverżjoni ta' ibni u tal-familja tiegħu. Ejna Ażiż Ġesu u itlob għalina. Nitolbu għat-tlet uliedi. Nitolbu għall-Antonella. Nitolbu għall-familja u għall-paċi. Nitolbu għall-ibni biex jersaq lejna l-aktar, ikollu xogħol għall-qalbu u jiskansaħ minn kull periklu. Nitolbu għall-bżonnijiet spiritwali u materjali ta' Marija Tewma ta' Dr. Lewis Tewma ta' Birkirkara u l-familja tagħha u nitolbu wkoll għall-saħħitha. Ġesu, aħna nafdaw fik. Nitolbu għall-koppja li se jinfirdu. Qalb ta' Ġesu, jiena nafda fik. Nitolbu għall-paċi fid-dinja kollha. Nitolbu għall-familja tiegħi li bħalissa għandha bżonn ħafna talb. Nitolbu għall-ħabiba biex ikollha risposta tajba. Nitolbu għall-paċi fid-dinja għal dawk li huma morda, għal dawk li qed isofru x'inġustizzja jew erq u għal dawk li ġew użati. Nitolbu għas-saċerdoti kollha u noqogħdu attenti kif nitkellmu fuqhom. Nitolbu għaż-żgħażagħ speċjalment għall-ibni ħalli ruhom ma tintilifx. Nitolbu għal dawk kollha li tilfu tarbija. Nitolbu għall-paċi fid-dinja kollha. Madonna tal-paċi, itlob għalina l-koll. Nitolbu għall-irwieħ tan-Nanna Teresa, tan-Nannu Salvu Bartolo u għall-familja tagħna. Għatihom mulej il-misrieħ ta' dejjem. Għal min tixtieq titlob? Flimkien ma fadirrejtu l-edo u ċenaklu ġessu jiena nafda fik. Ibatilna t-talba tiegħek b'SMS fuq il-numru 79-37-38-76. Ibatulna s-santa, ritratti ta' anniversari, żwiġijiet jew okkażjonijiet simili. Ta' min tixtieq titlob għalih b'email fuq ċenaklu ġessu jiena nafda fik @gmail.com jew inkella WhatsApp fuq 79-37-38-76. It-talb jixxandar kuljum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija u anke fuq il-paġna ta' Facebook li jisima għal min tixtieq titlob.